Kulħadd għandu jġorr il-konsegwenzi għall-azzjonijiet tiegħu. Din hija l-kotazzjoni tal-Prim Ministru Laurence Gonzi lid-Deputat Nazzjonalista Franco De Bono ta' kull darba qiegħed ifakkar fiha fuq il-blog tiegħu. De Bono saħaq kemm il-darba lill ministri tal-Kabinett tal-Prim Ministru Gonzi li żbaljaw għandhom iwieġbu għal dan. Semma bisimhom li ma huma dawn il-ministri. Fost oħrajn irrefera kemm il-darba għall-Ministru Dolores Cristina. Cristina kienet involuta fil-kontroversja tat-telf ta' fondi għal programmi edukattivi tal-Unjoni Ewropea, każ li fih kien anke involut bina stess. Fl-istess ħin Cristina fl-aħħar ġimgħat reġgħet spiċċat f'ċentru ta' kontroversja oħra meta r-raġel ta' binta intażel bħala konsulent mediku fi proċess ta' għażla li tant kien fih irregolaritajiet li kellu jitwaqqaf u jiġi kkanċellat. Fl-isfond tal-mistoqsijiet ta' Franco De Bono dwar għaliex Laurence Gonzi ma saħaqx ma' Dolores Cristina biex iġġorr responsabilità politika f'dawn iż-żewġ każi, One News illum talab ir-reazzjoni ta' Cristina nnifisha. Meta One News staqsa xi twieġeb għad-dikjarazzjonijiet ta' De Bono, hija wieġbet b'dan il-mod. Ministru, Franco De Bono talbek iġġorr responsabilità politika dwar il-każi tal-fondi Ewropej u tal-konsulenti mediċi xi twieġeb. Ma naħsibx li għandi xi responsabilità aktar xinġor minn dik li diġà ġarrejta jgħidu Franco De Bono. One News taqsa wkoll il-Cristina jekk personalment taqbilx li l-Partit Nazzjonalista waqqaf lil Franco De Bono milli jikkontesta l-elezzjoni ġenerali li ġejja f'ismu. Taqbel mal-mod kif l-eżekuttiv ddeċida li ma jikkontestax l-elezzjoni li jmiss? Jiena parti mill-eżekuttiv u kont parti mill-vot li ttieħed. Franco De Bono m'għandux postu fil-Partit Nazzjonalista lik. Deċiżjoni ħada l-eżekuttiv. Inti personalment taqbel miegħu?